Don George, il sacerdote dal popolo. Kull qassis il-kbir meħud minn fost il-bnedmin u mqiegħed għall-bnedmin f'dak li għandu x'jaqsam ma' Alla biex joffri doni u sagrifiċċji għad-nubiet. U dak li jista' jgħader il dawk li ma jafux u li jiżbaljaw għax huwa mlibbes bidju fija. Dawn il-kelmiet tas-sew sbieħ li fihom aħna nistgħu nilmħu ritratt tal-figura u l-persuna ta' Ġesù bħala l-qassis uniku u ewlieni tal-Patt il-Ġdid. Bla dubju, jixir u wis lil Dun George, sieħeb Kristu fis-saċerdozju għal dejjem, saċerdot tal-poplu f'ħajtu u anki wara mewtu. Ħab lill-Alla, ħab lill-Knisja tiegħu, għex qalb il-poplu, bniedem ta' Alla u bniedem fost il-bnedmin. Profeta, u għax profeta kien bniedem ta' Alla u qassis tal-poplu. F'ħajtu kellu biskop wieħed. Dak li jaraf, jħobb u jservi l-Alla. U b'hekk jasal b'lajnuna u grazzja ta' Alla għas-salvazzjoni ta' ruħu. Kien bniedem ta' talb u semmar ħarsu fuq l-imgħallem. Nimmaġinawh jillissen il-kelmiet tant eżis li jħibis inħares l-ġranet kollha ta' ħajti. Arħin jittwal kuljum kien jitpaxxa bil-mulej u fil-mulej. Nistħajluh fil-pożizzjoni ta' disċipl maħbub fl-aħħar ċena, rasu fuq sider Ġesù, jisma' kull taħbita ta' qalbu. Don George għex tassew l-intimità sħiħa mal-mulej. Seta' jgħid b'verità sħiħa bil-kelmiet tal-profeta Eżajja. L-ispirtu tal-mulej fuqi għax hu konsagrani, batni wassal il-bxara t-tajba lill-fqajrin. Minħabba l-hom il-ta' kbira tiegħu, l-unuri tal-artali, żgur li qatma kienu jagħmlu parti mill-aġenda ta' Dun George. Il-qdusija iva, u kif, iżda l-fama le, l-imħabba tal-la iva, iżda l-unuri le, ma kienx jiflaħ iżhom għalih dan it-teżor. Għax min iħobb is-serjetà lill-Alla kien iħobb jgħid, ma jissapportix li jħobbu waħdu, iżda jħoss li għandu jxandru mal-erba' tirjieħ. U jħeġġeġ biex jagħmel glorifikat l-Alla mill-oħrajn. Nerġgħu nduru fi ħsibna lejn is-sinagoga ta' Nazzaret, naraw lil Ġesù mimli bl-ispirtu konsagrat lill-Alla, mod ikollu kemm hu fil-missjoni f'data lilu mill-missier. Hekk ukoll Dun George huwa konsagrat lill-Alla, l-ewwel qabel kollox bħala Nisrani. Mod lill-Alla fil-waqt l-impenjat biex jgħix is-sejħa l-qdusija li hija l-kulħadd. Il-konsagrazzjoni ta' Dun George fis-sagrament tal-Mamudija kellha ssib il-milja tagħha fil-konsagrazzjoni li kien imsejħa liha permezz tas-saċerdozju ministerjali. Il-missjoni li Alla rid jafda lil George preka bħala don lilu stess u don lilna. Meta ndawru l-ħarsa tagħna lejn Dun George, naraw persuna li b'ħajjita turi minnu u x'nu saċerdot. Bħal Kristu Dun George kien verament vittma u sagrifiċċju ħaj. Offerta ħajja lill-Alla. Min kien ħares lejh kien jara lill-Kristu bla dubju u xkiel. Min jaf kemm sofra dbatija u disprezzi fis-skiet. Kemm qtih il-qalb u biki fil-moħbi. Min jaf kemm għadda minn tribulazzjonijiet u tfixkil. Meta forsi ċajpret il-vizzjoni tiegħu u rida tal-Alla ddalmet ma baqgħetx tiddi bħal ma kienet fil-bidu. Kien mumenti li fihom is-saċerdozju ta' Dun George kien jidher imsieħeb b'mod l-aktar ċar u b'saħħtu ma' dak ta' Ġesù, is-saċerdot imsalla palina. Fil-missjoni tiegħu ta' saċerdot, Dun George kien żgur ispirat u mmexxi mill-kelma ta' Alla, li hu kien tant jaf tajjeb u kien jgħix b'tant żel u ħerqa. Jixirqu ħafna l-kliem li tenna San Gilgor il-Kbir dwar il-bniedem li huwa familjari mal-Iskrittura. L-Iskrittura tikber mal-Ispirtu ta' min jaqra. Jekk Dun George kien xeb ma' Kristu fis-saċerdozju, kien fxeb tant ieħor qawwi ma' Marija fis-smieħ u l-aċċettazzjoni tal-kelma. F'Dun George il-kelma kibret għax sabet art tajba. Iż-żerrija tal-kelma ħallet il-frott għaliex sabet art fertili. F'ħajja Dun George, bħal fil-ħajja ta' diversi nsara qaddisin oħrajn,
seħħew b'moċċar il-kelmiet li żajja kien wassal dwar il-mulej. Ek jiġri minn kelmti, hija toħroġ minn fommi u ma terġax lura vojta, imma tagħmel dak li oġob lili, u ttemm dak li nkun batta tagħmel. Fost is-silti skritturali, waħda mill-aktar li ħallet impatt fil-ħajja saċerdotali ta' Dun George kienet it-tinjiet ta' San Pawl Apostlu lil Timotju. Pawlu iħeġġeġ lil Timotju u jgħidlu fil-waqt li jitolbu bil-ħerqa. X'għandar il-kelma, insisti f'waqtu u barra minn waqtu. Ċanfar, widdeb, wissi, bis-sabar kollu bit-talim. Għax għad jiġi żmien meta t-talim tajjeb ma jibqalhomx sabar, iżda widnejhom jikluhom u jiġbru warajhom qabda mal-min skont ma jixtiequ. U jwarbu widnejhom mis-sewwa biex jiġġerrew wara l-ħrejjef. Imma intoqgħod dejjem għajnejk miftuħa, stabar fit-tiġrib, għamel ħidma ta' evanġelista, aqdi sewwa il-Ministeru tiegħek. Hekk inqallu l-konfessur u d-direttur spiritwali tiegħu lil Dun George, Alla għażlek biex tgħallem il-poplu tiegħu. Kliem li jixbaħ ħafna l-eżortazzjoni li Pawlu jagħmel lil Timotju. Aktar il-quddiem dawn il-kelmiet ma kellhomx jibqgħu biss l-eżortazzjoni ta' Pawlu, iżda jsiru wkoll l-eżortazzjoni ta' Dun George lis-soċji tiegħu, membri ta' soċjetà li waqqaf. Kulħadd jisqara l-għalija li Dun George kien saċerdot tal-poplu, kien qrib il-bnedmin kollha, speċjalment dawk batuti u dawk fil-bżonn. Kien dak li jgħader lil dawk li ma jafux u jiżbaljaw, għax huwa mlibbes bidju fija. Kien żelanti ħafna, dejjem umli u qalbu ħanina ma' sofferenti. Dejjem ifittex li jagħti xi talima spiritwali, dejjem iswiedu fil-qrar. Dak li ġieli li baqa jiqara sar tard bil-lejl. Jipritka b'mod li jista' jifhmu kulħadd, anke tfal iż-żgħar. Dun George huwa saċerdot pellegrin u itineranti li jimxi biss wara ż-ziffa ħelwa tal-imgħallem. Kien joħroġ ifittex in-nies barra mit-tempju. F'ħajtu sar xebħ marra jittajjeb li jmur ifittex in-naġa l-mitlufa li qabdet il-modija tat-telfin. Kien disponibbli kontinwament u kellu kelma tajba l kulħadd. Anki f'daru, waqt il-ħinijiet ta' mistrieħ jew meta kien imkun miġbur jipprepara xi taħdita, ma kien jiddejjaq xejn jieqaf minn dak li qed jagħmel u jersaq lejn il-persuna li ġi tħabbad, ħafna drabi b'bżonnijiet materjali u wisqisijiet spiritwali. Bħala saċerdot tas-sew qrib tal-poplu, Dun George jistħoqlu jissejjaħ espert tal-umanità. Dun George xandar il-verità mingħajr tlaqliq u kompromessi. Stqar il-verità u riha bil-mod kif kien jgħix biex xhieda ta' ħajtu. Kien dejjem sottomess u ubbidjenti lejn dak li tgħid il-Knisja. Dun George għadtu f'lebda ċirkostanza ma wassal opinjonijiet personali jew femmi differenti minn dak li trid u tgħallem il-Knisja. M'għadniex b'daqshekk naħsbu li hu ma kellux il-femijiet tiegħu wkoll ta' bniedem għaref u qaddis li kien. Madankollu l-ubbidjenza u l-umiltà kienu karakteristiċi ewlenin fil-ħidma tiegħu mal-poplu. Meta ġie mitlub ibaxxi rasu għal dak li forsi fiskiet ta' qalbu ma stax jifhem, għamel hekk u għamlu bla dew minn. Dun George ħallel il-mulej imexxih minn idejh bħalma missier imexxi lill-ibnu biex jagħmel l-ewwel passi tiegħu. O beatu George Pireka, int li inti tant qrib ta' Kristu fix-xebħ saċerdotali tiegħek miegħu, għaddej tal-poplu sal-aħħar nifs ta' ħajtek, u sagrament tal-preżenza ta' Alla fost il-poplu tiegħu. Ixħed il-barka tiegħek fuqna u ħarisna. Għatina li nixbħuk b'mod speċjali fil-virtujiet tal-mansuetudni, tal-umiltà u tal-qawwa. Għamel li ħajjitna tixhed għall-Evanġelju mqaddes, sabiex il-kelma tal-mulej tasal tas-sew sa truf l-art kollha. Nistennew u nittamaw li jagħti kollna x-xorti li ninaqdu miegħek u maħutna għal dejjem fid-dar tal-Missier.